Studju ta' Caritas Malta wera kif xirja ta' prodotti bażiċi tal-ikel għal familja ta' 4 persuni żdiedet b'100 € fix-xahar meta mqabbel ma' sentejn ilu. Dan l-istudju sar fi frar u għalhekk is-sitwazzjoni issa bil-gwerra fil-Lvant tal-Ewropa probabbilment li komplet tiggrava din is-sitwazzjoni. Fid-dawl ta' dan kollu staqsejna lill-Prim Ministru Robert Abela x'se jkun qed jagħmel il-Gvern biex jgħin b'mod dirett ħalli jittaffa dan il-piż fuq il-familji Maltin. L-inflazzjoni din hija realtà li qegħdin naraw madwar id-dinja kollha u għalhekk li bħala Gvern dejjem konna attenti ħafna l-ewwel nett li ma nkunux aħna bħala Gvern il-kontributur għal żieda fil-prezzijiet. Din il-pjaga tal-olli tal-ħajja ilha magħna u filwaqt li Robert Abela spjega x'miżuri ttieħdu jew ingħataw fl-aħħar snin, staqsejna x'miżuri ser jittieħdu issa u fil-futur meta l-prezzijiet jidher biċ-ċar li ser jibqgħu jolew. Però iva dak huwa fenomenu li ma nistax ngħid, huwa fenomenu li ma nistax ngħid illi ma jeżistix, ikkontrollajna dak l-impatt tiegħu kemm stajna u se nibqgħu naraw li nkunu ffukati fil-miżuri tagħna illi kemm jista' jkun nibqgħu nipproteġu kemm jista' jkun lin-nies tagħna. Madanakollu dettalji dwar kif dan se jsir ma ngħatajniex. Dan meta mill-istudju tal-Caritas jidher ċar li basket tal-ikel għal familja ta' 4 ġie jiswa ftit anqas minn 700 € meta l-istess basket sentejn ilu kien jiswa madwar 600 €. Din l-ispiża fix-xahar mhix tinkludi spejjeż oħrajn bħal petrol u d-diesel, spejjeż ta' mobile u internet u lanqas il-kontijiet tad-dawl. Dan kollu filwaqt li l-pagi żgur li mhux jolew bl-istess rata li qed togħla l-ħajja.